Nerfajnejja lejn l-oljiet, imnejn se tiġini l-għajnuna. Fit-tinħat tar-Randan nisimgħu dwar it-trasfigurazzjoni ta' Ġesu fuq il-Muntanja Tabor. Il-muntanji u l-oljiet fil-Bibja huma msemmin iktar minn 500 darba u dan mhux f'kombinazzjoni. Iżda fil-fidi ludija il-muntanji jikkonsidrawhom bħala l-eqreb li tista' tkun ma'Alla minħabba li kienu jilħqu lejn is-smewwiet l-eqreb lejn id-dawl. Infatti, ħafna ġrajiet sinifikanti ġraw fuq il-muntanji. Pereżempju, il-profet Elija kien fuq il-muntanja Horeb meta Lażaru f'Żiffa u Mosè riċieva l-kmandamenti minn Alla fuq il-muntanja Sinaj. Fl-Antik Testament ukoll insibu kif David ġera lejn il-muntanji biex jaħrab minn Sawl li rid joqtlu. U l-profet Elija jaħrab minn Sultana Ġeżabel li ridet toqtlu wkoll. Il-muntanji kienu post ta' refuġju għan-nies, post fejn jistkennu u post fejn setgħu jkunu viċin t'Alla u fil-protezzjoni tiegħu. Id-dixxipli wkoll jiltaqgħu m'Alla fuq il-Muntanja Tabor meta Ġesu jitbiddel qudiemhom. Waqt it-trasfigurazzjoni Ġesu jirrappreżenta twettiq tal-patt ta' Alla li jilħaq il-qofol tiegħu fih. Ikun propju f'dan il-mument li jibqgħu jiftakru fi żminijiet diffiċli, il-memorja tal-ferħ, l-imħabba u l-paċi li ħassew dakinhar, ittihom tama biex jafdaw li Ġesu qiegħed magħhom. Kif il-Lut kienu jiftakru fil-preżenza ta' Alla f'ħajjithom meta kienu jaraw il-muntanji. Matul ir-Randan ngħaddu minn proċess ta' preparazzjoni, mid-dlam għad-dawl, minn deżert għall-muntanja, vjaġġ ta' tama mill-mewt għall-ħajja. Waqt żminijiet ta' dlam niftakru li fil-quċċata tal-muntanja hemm id-dawl. Hemm Alla li joffrina ħajja ġdida kull darba li niġu għandu. Aħna wkoll f'ħajjitna jkollna mumenti ta' trasfigurazzjoni, ta' ħajja ġdida li jbidlulna l-perspettiva ta' qalbna lejn id-dinja. F'liema mumenti ta' ferħ u mħabba nista' niftakar li jtuni tama ġdida fi żminijiet diffiċli. U jekk għaddi ma esperjenzajt verament lil Alla f'ħajti, x'nista' nagħmel biex ikolli qalbi aktar miftuħ għalih u nersaq iktar viċin tiegħu?